Roberta Bela, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Sfidi kbar u deċiżjonijiet diffiċli iżda importanti. Hekk nistgħu niddeskrivu l-ewwel mitjum tal-Prim Ministru Roberta Bela. Wara tmiem sena bi żviluppi politiċi fil-pajjiż, il-Partit Laburista għażel mexxej ġdid. Għall-ewwel darba fl-istorja ta' dan il-partit li qed jiċċelebra mit-sena mitwaqqif tiegħu kienu l-membri tal-Kungress tal-Partit Laburista li għażlu mexxej ġdid, mexxej li kellu jkun ukoll il-Prim Ministru ta' pajjiżna. Saret votazzjoni, il-membri vvotaw biħġarhom tant li votaw aktar minn 92% ta' dawk eligibbli. Waslu l-kaxxi u ngħaddu l-voti. Intażel Roberta Bela u rebaħ il-Partit Laburista. Illum Robert ma rebaħx u Chris ma tilifx. Hemm rebbieħ wieħed biss li huwa l-Partit Laburista. Laqda fil-Partit Laburista li jiena kommess illi dik l-istess laqda nittrasmettuha fuq livell nazzjonali, faqda nazzjonali. Inħares il-qudiem biex naħdmu flimkien għal aktar ġid f'pajjiżna. Sar ukoll l-ewwel diskors ta' Roberta Bela bħala mexxej tal-Partit Laburista. L-eluf li ħolqu l-padiljun fraħal ġdid taw merħba sabiħa lil Roberta Bela u lill-familja tiegħu. Il-messaġġ tiegħu kien qawwi, laqda, dik li l-poplu Malti wawċi tant joss għax wasal fejn wasal dejjem għax kien maqut. Dan hu l-mument tal-aħna. Il-mument tal-aħna akbar mill-jiena. U jiena ta'kom għaliex tantu rejtu rispett lejja li jien bil-fors dan ir-rispett irrid nirreċiprokaħ b'ħidma, b'lejaltà, b'dedikazzjoni, b'impenn flimkien mal-bqija tat-tim tal-grupp parlamentari, mal-bqija tal-kabinett, il-liva għandna entużjażmu, għandna kuraġġ biex naħdmu flimkien b'lejaltà, b'impenn wieħed, ejja ħalli flimkien inkomplu nsaħħu lill-partit, flimkien insaħħu lill-pajjiż, partit wieħed, pajjiż wieħed, poplu wieħed, aħna il-koll ulied familja waħda. Jiena Roberta Bela solennement naħlef l-għada Roberta Bela marant il-President tar-Repubblika u hemmhekk ħal ġurament tal-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Dakinhar stess bdiet ħidma biex narfu li aħna l-koll ulied pajjiż wieħed, Malta. In-nies iridu l-istabilità u s-serħan il-moħħ u dak se nagħtuhom. In-nies trid laqda ta' nazzjon wieħed u dik se nagħtuhom. Laqda nazzjonali li dejjem rebħet fuq il-biża'. Laqda li dejjem għamlitna b'saħħitna, aktar b'saħħitna. Aħna l-koll ulied ta' pajjiż wieħed maqut li nfittxu dak li għaqadna u nwarbu dak li jifridna. Aħna l-koll aħwa Maltin u għawċin. Issa il-ħidma tkompli. Qiegħed hawnhekk bħala l-Prim Ministru tagħkom tal-Maltin u l-għawċin kollha. Flimkien se nkomplu mexjin il-qudiem. L-ewwel impenn tal-Prim Ministru ġdid kien li jaħtar kabinet ġdid.
fil-kabinett li l-bażi tiegħu kienet imsejsa fuq l-enerġija żagħżugħa imħalta mal-esperjenza. Fil-kabinett il-ġdid Robert Abela ta' iżjed importanza lill-akkomodazzjoni soċjali, il-ħarsin tal-konsumatur, id-dialogu soċjali, il-wirt nazzjonali u drittijiet tal-annimali iżda mhux biss. Il-ġustizzja u l-governanza ġew ikkonsolidati f'Ministeru wieħed biex nissoktaw b'mod aktar effettiv ir-riformi f'dan is-settur. L-istess ukoll l-ambjent u l-ippjanar bilal li noħolqu l-bilanċ meħtieġ bejn l-iżvilupp u l-ambjent. Il-Prim Ministru Robert Abela ma beżax li mal-ewwel jiem tiegħu fl-uffiċċju tal-Prim Ministru jieħu deċiżjonijiet ibsin bilan li jassigura trasparenza u l-impenn favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Waħda minn dawn id-deċiżjonijiet kienet li jaċċetta r-riżenja tal-Kummissarju Lorenz Kutajjar imbagħad jipproponi proċess rivoluzzjonarju u trasparenti għal ħatra ta' Kummissarju tal-Pulizija ġdid. Metodu li huwa konformi mar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja biex bekk issa l-Kummissarju tal-Pulizija ser ikun qed inħatar b'sejħa pubblika u bi proċess ta' skrutinju mill-Kumitat tal-Ħatriet Pubbliċi fil-Parlament. Fil-fatt fl-aħħar ġimgħat dan il-metodu ġie approvat fil-Parlament. Fl-ewwel jiem ta' ħidma tiegħu il-Prim Ministru ltaqa' wkoll ma' diversi imsieħba soċjali, assoċjazzjonijiet u għaqdiet sabiex iwassal il-messaġġ tal-Gvern immexxi minnu. L-ewwel mitjum raw ukoll il-Prim Ministru l-ġdid jiltaqa' ma' mexxejja Ewropej barra minn ġdudna. Fost oħrajn il-Prim Ministru kellu laqgħat pożittivi mal-President tal-Parlament Ewropew Davide Sassoli, il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li lkoll innutaw l-impenn tal-Prim Ministru fl-ewwel jiem tiegħu fit-tmum tal-pajjiż, speċjalment dak favur is-saltna ta' dritt f'pajjiżna. Każ li ħasat lil pajjiż fl-ewwel mitjum tal-Prim Ministru Abela kien il-mewt ta' Miriam Paċ, l-om ta' 54 sena li tilfet ħajjitha fil-Ħamrun wara li ġġarfet dara. Dakinhar il-Prim Ministru Abela iddikjara li ser tintrefa' responsabbiltà għal dak li ġara. Fil-fatt, ftit tal-ġimgħat wara wkoll wara investigazzjonijiet mill-Pulizija brabta mal-każ, 4 persuni tresqu l-qorti akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Paċ. Wasal is-7 ta' Marzu u miegħu il-ġurnata li kellha tiddefinixxi l-ikbar sfida li kellu jħabbat wiċċu magħha l-Prim Ministru Abela. Sfida li pajjiżna kien ilu ma jara bħala sa minn meta esperjenza t-tieni gwerra dinjija. Kien propju wara nofsinhar li f'konferenza tal-aħbarijiet ġie konfermat li tifla ta' 12-il sena residenti f'Malta ittestjat fil-pożittiv għal coronavirus. Minn dakinhar skattaw jiem ta' ħidma bla wafqien. ġranet twal ta' xogħol li fihom kienu jinvolvu deċiżjonijiet mill-iktar diffiċli għal ġid tal-Maltin u l-Awċin kollha, hekk kif pajjiżna kien involut fi gwerra sikta kontra għadu inviżibbli. Il-Prim Ministru Abela flimkien mal-kabinett tiegħu mal-ewwel bdew jagħmlu dak kollu li hemm bżonn sabiex kemm jista' jkun jitnaqqas l-impatt ta' din l-imxija li aktar ma bdew jgħaddu l-ġranet aktar bdiet tinxteret f'pajjiżna. Fost id-deċiżjonijiet ibsin li kellhom jittieħdu kien hemm dawk li se iħallu impatt negattiv fuq ekonomija Maltija. L-eluq tal-ajruport tat-turisti u għal-Maltin li jridu jsifru barra l-pajjiż, l-eluq tal-ħwienet u n-negozji sabiex joqsu l-ġemat tan-nies fihom, flimkien ma l-eluq tal-portijiet Maltin u l-eluq tal-istituzzjonijiet edukattivi kollha. Dan mhux kollox, hekk kif gradwalment bdew jiġu imposti direttivi favur saħħet il-poplu, partikolarment dawk l-aktar vulnerabbli. Fil-waqt li dawn il-miżuri garantixxew il-kontroll mill-awtoritajiet fuq il-pandemija, tant li l-Għaqda Dinjija għas-Saħħa referiet għal Malta bħala mudell għal pajjiżi oħra ta' kif għandha tiġi kontrollata din il-pandemija, dawn ħallew impatt finanzjarju qawwi ma' ħafna persuni. Bekk il-Gvern immexxi minn Dr. Robert Abela introduċa pakketti ta' miżuri u benefiċċji soċjali li jħabtuha mal-akbar pakketti offruti fid-dinja minn pajjiżi ħafna ikbar minn Malta. Illi aħna rridu illi n-negozji tagħna ikunu lesti biex mal-mument li noħorġu minn din is-sitwazzjoni mhux normali, ikunu up and running biex nerġgħu naħarbu bis-saħħa fit-tkabbir ekonomiku. U hemmhekk se naslu. Dik hija l-mira u bħala gvern se nixħtu s-saħħa kollha tagħna wara n-negozji tagħna biex naslu hemmhekk. Dawn il-pakketti finanzjarji ta' spalla għan negozji u l-ħaddiema ġew imfaħra minn esperti minn madwar id-dinja, magħrufa għal kif ma jħarsu lejn wiċċ ħadd fosthom mill-Fond Monetarju Internazzjonali Moody's u Fitch.
Dawn huma biss ftit mis-sensiela ta' deċiżjonijiet li kellu jieħu l-Prim Ministru Robert Abela fl-ewwel mitjum tiegħu, mitjum li ħafna ddeskrivewhom bħala mitjum ta' magħmudija tan-nar. Madankollu huma mitjum li kkonfermaw kemm il-Prim Ministru Robert Abela huwa denju għal kariga li ġie afdat biha.